tar-residenti ta' ħallija. Malta qed turi tħassib dwar proposta tal-Kummissjoni Ewropea għad-direttiva tal-Kunsill tal-Ministri dwar it-taxxa korporattiva. Il-Ministru Tonio Fenek għal dan meta dal-għodu kien ippreżentat b'rapport mill-Malta Business Bureau dwar din il-proposta. Ir-rapport juri li t-taxxa bħal din ikollha impatt negattiv fuq l-ekonomija Maltija. Id-detalji fis-servizz ta' Charles Muscat. Il-Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment, Tonio Fenek, esprima tħassib tiegħu dwar il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea għal-direttiva tal-Kunsill tal-Ministri dwar bażi komuni konsolidata tat-taxxa korporattiva. Il-Ministru Tonio Fenek kien ippreżentat b'rapport tal-Malta Business Bureau dwar l-impatt ta' din il-proposta u l-implikazzjonijiet tagħha fuq it-tassazzjoni tal-kumpaniji rigward operazzjonijiet tan-negozju lejn Malta. John A. Huber, il-President tal-Malta Business Bureau, spiega l-valutazzjoni tal-impatt fuq pajjiżna saret minn Price Waterhouse Coopers u l-Bank of Valletta u partner strateġiku tal-Bureau f'dan ir-rapport. Huber qal li s-sistema ta' bażi komuni konsolidata tat-taxxa korporattiva ikolla impatt negattiv fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, speċjalment fl-oqsma tal-manifattura, tat-turizmu u tas-servizzi. Wara li l-Board tal-Bureau analizza l-aspetti kollha tar-rapport, konkluda li d-direttiva proposta qiegħda ħsara għall-ekonomija Maltija u għall-komunità tan-negozju. Il-President tal-Bureau qal li Malta għandha tieħu pożizzjoni kontra d-direttiva proposta u qal li meta mqabbla ma' pajjiżi oħra, Malta sejra relattivament tajjeb u l-ekonomija mixja u l-qatt mhux għoli. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru Tonio Fenek qal li Malta flimkien ma' diversi pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea bħal Ġermanja ikollha x'titlef jekk din il-proposta ta' tassazzjoni tkun attuata. U qal li biex il-proposta tkun attuata teħtieġ vot unanimu mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Tonio Fenek qal li l-Gvern Malti lest li jiddiskuti proposta fejn kull Stat membru tal-Unjoni Ewropea jattwa taxxa li jritu imma ma jaqbilx kif id-dħul tat-taxxa jitqassam. U qal li l-proposta attwali tippremja l-inefficjenza u taffettwa b'mod negattiv pajjiżi bħal Malta li jippruvaw joħolqu inizjattivi ta' taxxa biex jerbu l-iżvantaġġi ta' pajjiż żgħir. Din il-laqgħa mal-Ministru Tonio Fenek kienet l-aħħar impenn uffiċjali għal John A. Huber bħala President tal-Malta Business Bureau li fis-sentej li ġejjin se jitmexxa minn George Vella. Tradussa l-waqfa qasi.